Supretendent tal-Pulizija konferma bil-ġurament illi l-Korp m'għandu l-ebda protokolli stabiliti dwar kif jimmaniġġjaw sitwazzjonijiet meta persuni arrestati ikunu belaw id-droga. Dan ħareġ mix-xhieda tas-Supretendent Victor Aquilina illi xedt fil-kumpilazzjoni tal-provi kontra żewġ uffiċjali akkużati bl-omiċidju volontarju ta' Richmond Tong illi kien miet wara li sofra minn aċċessjoni fiċ-ċella tiegħu fid-depow fl-24 ta' Ġunju. L-akkużati huma l-Ispettur tal-Pulizija Stacey Gatt u s-Surġent Karl Nikolaj Vella Kassja. Tong illi kellu 35 sena u kien mill-imtarfa kien ġie arrestat dak il-lejl wara li tal-arajju kienu waqfu il-karozza tiegħu tal-li kiser regolamenti ta' traffiku u ma kienu sabu il-ħaxixa fil-vettura meta kienet saret tfittxija fiha. Ix-xut ewlieni fis-seduta tal-ħamis kien is-Supretendent tal-Pulizija Victor Aquilina. Fil-qorti l-Avukat Joe Giglio staqsa kif inhu possibbli illi m'hemmx protokolli jew linji gwida dwar kif il-Pulizija jitrattaw sitwazzjonijiet bħal dawn. Is-Supretendent Aquilina qal li dak iż-żmien ma kienx hemm proċeduri standard u jekk kien hemm kienu f'forma ta' ċirkolari. Għalkemm stqarr li m'hemmx bżonn ta' linji gwida meta persuna jkollha dubju jekk għamel xi ħaġa ħażina. Fid-29 sena ta' servizz qal is-Supretendent Aquilina dejjem kont attent li nieħu il-prekawzjonijiet. Il-każ ta' dan il-qtil involontarju fid-depow se jkompli x-xahar id-dieħel.